Kolumbjana xedet fil-qorti li tinsab tgħix biża' għal ħajjitha. Dan ħareġ meta kienet qed tixhed fil-kompilazzjoni tal-provi kontra Roque Borge, Silvan Paċ, Jorge Emilio Herrera Mendes u Amira Kadruj. Huma qed jaffaċċjaw akkużi relatati ma' traffikar ta' nisa mill-Amerika t'isfel għal xogħol sesswali. Borge u Paċ huma mixlijin li jiżolaw u għeddew kemm il-darba lin-nisa kif ukoll li jgħexu midħul mill-prostituzzjoni. Borge waħdu jinsab mixli wkoll li traffika u ġelhom jaħdmu fil-prostituzzjoni kif ukoll li stupra lil waħda mill-vittmi. It-tnejn filgħodu fil-qorti x-xhud qalet li kienet ġiet Malta bħala btala fi frar ta' din is-sena biex tiltaqa' ma' ħabiba tagħha Kolumbjana. Il-mara qalet li tħallset biex tagħmel istess mal-ħabib ta' Mendes, wieħed mill-akkużati f'appartament f'San Pawl il-Baħar. Ix-xhud spjegat li wara dan kien hemm aktar persuni li kienu jħallsu fi flus kontanti. Meta l-klijent kien jitlaq kienet tgħaddi l-flus lil uħud mill-akkużati. Il-Kolumbjana spjegat kif l-ordnijiet kienu jingħataw minn Triki permezz ta' Google Translate fuq il-mobile tiegħu. Hi qalet li meta ma ridix taħdem kien jiddejjaq ħafna u kien ikollha taħdem xorta. Fil-qorti ta' ġurament il-mara spjegat li meta kienet iddeċidiet li titlaq hija kienet irċivit messaġġi ta' teddid mingħand waħda mill-akkużati li talbitha 600 euro jew issiba fit-triq. Hija ma kienitx irrappurtat il-kwistjoni lill-pulizija għax beżet tal-ħajjitha. Il-mara spjegat li kienet beżat minn dak li jistgħu jagħmlula l-akkużati u żiedet li għadha tibża mitpattija mill-qraba tagħhom f'Malta. L-avukati Lara Dimitrijic u Stephanie Caruana deru parti ċivile. L-avukat Martin Fenek irrappreżenta lil Paċ u Mendes bħala għajnuna legali. L-avukati Darling Grima u Ramon Bonis Sledin irrappreżentaw l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. Sita Restorant Fawdex ġie ordnat biex fi żmien xahar iħallas 4,000 euro bħala kumpens lil waitress li tkeċċiet minn xogħla meta kellha 8 xhur tqala. Il-Tribunal Industrijali konkluda li tkeċċija kienet inġusta fil-konfront ta' Manuela Mitowska li fettet il-kawża kontra Bernard Zammit sit ir-Restorant Horizon li jinsab f'Marsal Forn Għawdex. Mitowska li kienet ilha taħdem fir-restorant minn Lulju tal-2018 u li tkeċċiet f'Diċembru tal-2019 kienet ukoll ippreżentat mandat ta' inibizzjoni fuq l-istess materja fil-qorti ta' Għawdex. Intqal il-mara tkeċċiet mill-impjieg mhux għaliex kienu ttieħdu kontrija xi passi dixxiplinarji, iżda sempliċement kienet waslet lejn l-aħħar ta' tqala tagħha. Quddiem it-Tribunal Industrijali Jason Zammit li jiġi t-tifel tas-sit li jmexxi r-restorant ċaħad bil-qawwa kollha li keċċija għax tqila. Huwa qal li Mitowska ma kienx tmur tajjeb man-nies, kienet arroganti mal-klijenti u l-mara qalet li dejjem għamlet xogħla sew qatt ma ngħatat twissija. Qalet ukoll li xi ħaddiema telqu mir-restorant minħabba pressjoni tax-xogħol u mhux minħabba fiha. Wara li semma li żewġ naħat jiġdu fil-każ, it-Tribunal Industrijali presedut minn Edmond Tabone ta' raġun lill-mara. Fid-deċiżjoni nagħtu koll in-nuqqasijiet allegati minn sit il-ħanut ma kienux gravi u serji li jistħoqilhom tkeċċija. Ġie notat ukoll minn Tabone li tkeċċija saret telefonata lil persuna fi stat avvanzat ta' tqala u dan il-mod mhux wieħed aċċettabbli. Għal Mitowska deret l-avukat Helen Caruana u għar-restorant der l-avukat Chiara Camilleri.